Fl-aħħar 3 snin Lorenz Gonzi mar xejn inqas minn 5 darbiet il-Libja. Dan jixet ir-rabta mill-qrib li kien hemm bejn l-eks mexxej Libjan Muammar Gaddafi u l-Prim Ministru Gonzi. Iltqajna 5 snin ilu. Ġi Malta wkoll. Din hija żjara li kien għamel il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-Libja nhar it-13 ta' Ġunju tas-sena l-oħra. Dakinhar Lorenz Gonzi kien iltaqa' ma' Gaddafi fil-compound tiegħu f'Baba l-Aziza u wara ċ-ċena ta' filgħaxija huwa stiednu biex jaraw il-logħba flimkien tal-World Cup. F'dik il-laqgħa li biex mara li Gonzi kien tilef attività tal-karità organizzata mill-President ta' Malta kien hemm preżenti eks-dittatur ieħor li pajjiżna taħġieħ ir-Repubblika, l-eks-President Tuniżin Ben Ali. L-aħħar żjara li saret mill-Prim Ministru fil-Libja kien nhar 8 ta' Frar ta' din is-sena, 5 ijiem biss qabel bdew l-irvellijiet. Laqa li matula l-Prim Ministru għamel stedina formali lil Gaddafi għal żjara uffiċjali f'pajjiżna. Aħna qegħdin nagħmlu stedina formali għal żjara uffiċjali tiegħu bħala kap ta' stat f'pajjiżna li tikkoinċidi wkoll mal-laqgħa 5+5. Dakinhar Lorenz Gonzi kien saħansitra qal li qed jinnegozja ftehim ta' ħbiberija mal-Libja. Miqpija kellna laqgħat pożittivi rid ngħid jkomplu jikkonsolidaw il-ħbiberija li teżisti bejn Malta u l-Libja. Fl-istess laqgħa li kellu ma' Gaddafi, Gonzi kien qal li t-tnejn li hum esprimew dwejaq tagħhom għal dak li kien għaddej fit-Tunisija u l-Eġittu. Taħseb li huwa inkwetat fuq dak li qed jiġri l-Eġittu u Tunisja u x'taħseb li huwa il-feelings tiegħu bil-poplu tiegħu wkoll. U allura kemm jiena kif ukoll il-President Gaddafi u m'għandix dubju il-mexxejja tal-pajjiżi l-oħrajn kollha Mediterrani u fl-Ewropa jew inkella le, il-koll kemm aħna qed insegwu mill-viċin ħafna dak li qed iseħħ li seħħ diġà fit-Tunisija, dak li qed iseħħ fl-Eġittu. Fi-stqarrija l-Partit Laburista appella lil Partit Nazzjonalista biex ikun onest mal-poplu u jispjega r-relazzjoni mill-viċin li kellhom kemm Gonzi u anke Fenekadami ma' Gaddafi. Il-Partit Laburista fakkar kif fis-sena 2004 Lorenz Gonzi u Edi Fenekadami kienu naraw lil Gaddafi bl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu.